Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikani II seħħ u għad irid iseħħ. Il-Konċilju imqaddes Sacrosanctum Concilium iħossu dmir tiegħu li jieħu ħsieb b'mod speċjali li jagħti ħajja ġdida u jġib il-qudiem il-liturġija. Din kienet id-dikjarazzjoni li biha l-isqfijiet konċiljari ħassew li kellhom jiftħu waħda mill-4 kostituzzjonijiet pubblikati minnhom. 4 ijiem biss qabel tmiem it-tieni sessjoni ta' Vatikan it-Tieni kien pubblikat l-ewwel dokument maħruġ minn dan il-Konċilju. Kienet il-Kostituzzjoni fuq il-Liturġija mqazza li ġġib id-data ta' l-4 ta' Diċembru tal-1963. Dakinhar aktar minn 2000 isqof li kienu preżenti qablu mad-dokument u taw l-iva tagħhom. Kienu biss 4 li ma qablux u qalu le, waqt li vot wieħed kien mitfuħ null. Fil-Bażilika ta' San Pietru li għas-snin ta' matul il-Konċilju kienet inbidlet f'awla konċiljari, il-mexxejja tal-Knisja minn madwar id-dinja kollha kienu unanimi fid-deċiżjoni tagħhom li r-riforma fil-qasam liturġiku kienet meħtieġa bl-aktar mod urġenti. Dak li qablu dwaru l-sqfijiet dakinhar ma kienx jirrigwarda biss iċ-ċelebrazzjoni ewkaristika fil-Qudiesa. Huma kitbu wkoll dwar is-sagramenti l-oħra u dwar is-sagramentali. Iddedikaw kapitlu sħiħ għall-Offiċċju Divin. Ittrattaw ukoll temi importanti oħra bħal huma is-sena liturġika, il-mużika u l-arti sagra u saħansitra kitbu dwar l-amara sagra li tintuża waqt il-funzjonijiet liturġiċi. Kollha kienu temi differenti tal-qasam liturġiku li b'xi mod jew ieħor ħallew l-impatt aktarx pożittiv fuq il-Kattoliċi li kienu jiffrekwentaw iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Knisja. Imma ċertament li l-ebda waħda minnhom il-koll ma messet direttament lil poplu talla daqs ir-riforma kbira li seħħet fil-Qudiesa. Tajjeb ninnutaw li sa minn bosta snin qabel kien ilu jinħass il-bżonn ta' riforma. Il-moviment liturġiku li kien ilu li beda fil-Knisja Kattolika sa mit-19 seklu fi ftit żmien infirex ukoll fi knejjes insara oħra, fosthom l-Anglikani, il-Luterani u oħrajn. Sa mill-bidunet tas-seklu 20 il-Papa Piju X ta' bidu għal riorganizzazzjoni tal-mużika sagra u għal qawmin ġdid u ċelebrattiv tal-Jum tal-Ħadd. U waqqaf kummissjoni għar-riforma tal-liturġija biex, kif qal huwa stess, din tissaffa mit-tikmix ta' żmien u hekk tiddi mill-ġdid bid-dinjità u l-armonija kollha tagħha. Warajh kompla il-Papa Piju XII bl-enċiklika tiegħu Mediator Dei u it-twaqqif ta' kummissjoni ta' studju. Sa minn dakinhar stess il-Kattoliċi setgħu fil-veru sens tal-kelma jibdew iduqu direttament huma stess il-benna ta' dawk ir-riformi, l-ewwel u qabel kollox bit-tnaqqis fis-sawma ewkaristika li sa dakinhar kienet għada minn nofs il-lejl sakemm il-persuna tersaq biex titqarben.
Għalhekk, fil-bidu tas-sittinijiet meta il-Papa Ġwanni 23 ta' bidu għall-Konċilju Ekumeniku Vatikan II kienet bdiet tinħass sewwa xewqa kbira għall-liturġija ħajja għaliex hekk biss setat il-Knisja kollha tieħu l-ħajja mill-misteri stess li hija tiċċelebra. Imma dakinhar x'kien jifhem tassew il-poplu ta' Alla bil-kelma liturġija u x'tifsira xtaw u jwaslulu l-isqfijiet infushom. Id-definizzjoni li taw kienet waħda ċara u sempliċi. Il-liturġija hija laqa ma' Kristu. Fil-qudiesa, Kristu huwa preżenti fil-persuna taċ-ċelebrant, fil-komunità miġbura, fil-kelma li tiġi imwasla u fuq kollox taħt ixbijat ewkaristiċi. Imma Kristu huwa preżenti wkoll fis-sagramenti l-oħra b'mod li meta wieħed jammet huwa Kristu nnifsu li qed jammet. Meta wieħed jaħfer ikun Kristu li qed jaħfer. U l-istess nistgħu ngħidu għal kull wieħed mis-sagramenti. Kristu huwa preżenti kull meta l-Knisja tiltaqa' biex titlob. Għaliex kif wieħed huwa stess fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismu, hemm ikun huwa f'nofshom. Għalhekk ikun tassew skandlu jekk minħabba l-ebbusija ta' rasna u minħabba il-piki ta' bejnietna nirriduċu l-liturġija mqazza għal sempliċi ritwali li minflok jagħmluna l-koll ħaġa waħda fi Kristu jaslu li jifirduna minn xulxin. Forsi Kristu huwa mifrut? Is-Sagro Sanctum Concilium jisħaq fuq il-ħtieġa li kulħadd jagħti l-akbar importanza lil ħajja liturġika fil-konvinzjoni li l-akbar dera tal-Knisja tinsab fis-sem sħiħ u ħaj ta' kollha kemm hi il-ġemma mqazza ta' Alla, miġbura fl-istess ċelebrazzjonijiet liturġiċi, speċjalment fl-istess Ewkaristija, f'talba waħda u madwar artal wieħed. Ir-riforma tar-riti u tal-kodba liturġiċi bdiet mill-ewwel wara il-promulgazzjoni ta' din il-Kostituzzjoni. Il-prinċipji konċiljari li jgwidaw lil dawk li wettqu din il-ħidma kienu fedeltà lejn it-tradizzjoni u ftuħ lejn it-triq għal progress xieraq. Dan wassal biex ir-riforma kienet milquha tajjeb mill-istess isqfijiet li ħadu sem fil-Konċilju. Illum, minkejja li għaddew dawn is-snin kollha, l-applikazzjoni prattika ta' dawn ir-riformi għadha sejra u trid tibqa' sejra, għaliex huwa ferm aktar faċli tibdel il-kodba u l-istrutturi liturġiċi milli iġġedded il-mentalità. 12 sena wara li ntemm il-Konċilju eżattament fis-27 ta' Ġunju tal-1977 flaqa li l-Papa Pawlu VI kellu mal-kardinali huwa fakkarhom li kien wasal il-waqt li jitwarbu b'mod definittiv dawk l-elementi li jġibu il-firda u li f'sens jew ieħor jagħmlu l-ħsara. Minn dakinhar sal-lum il-Knisja kellha 5 papiet differenti. Imma l-istess sfidi għadhom preżenti. Hemm min jgħid li forsi kibru wkoll. Huwa għalhekk li fi żmienna il-Papa Franġisku jinsisti li r-riforma liturġika hija proċess li jitlob ħin u fedeltà, jitlob ubudjenza prattika u implementazzjoni ċelebrattiva għaqlija. Dan kollu jrid jiġi mill-ministri infushom, mill-kanturi u minn dawk kollha li jieħdu sehem fil-liturġija. L-isfidi mhumiex żgħar u ċertament li l-edukazzjoni tar-ragħja u tal-fidili hi waħda minnhom u din trid tkun affrontata kontinwament. Huwa importanti li tkompli l-ħidma f'din id-direzzjoni billi niskopru mill-ġdid x'kien li dakinhar wassal għal dawn id-deċiżjonijiet li seħħew fir-riforma liturġika. Mhux il-każ li nipproponu riforma tar-riforma, mhux il-każ li nirrevedu l-għażliet li ġa saru. F'diskors li għamel fl-24 ta' Awwissu tal-2017 lil dawk li ħadu sehem fit-68 edizzjoni tal-Ġimgħa Liturġika Nazzjonali, il-Papa Franġisku insista bil-qawwa li wara il-Maġisteru tal-istess Konċilju u wara il-mixja twila li saret mill-Knisja kollha sa minn dakinhar, aħna ċerti
u nistgħu ninsistu b'awtorità maġisterjali li r-riforma liturġika hija irreversibbli. La liturgia è viva in ragione della presenza viva di colui che morendo ha distrutto la morte e risorgendo ha ridato a noi la vita. Meta niflu mill-ġdid is-Sagro Sanctum Concilium, nintebħu li l-isqfijiet ma kellhomx f'moħħhom li jagħtuna lista ta' riformi li rridu jarawhom jitwettqu. Kieku kien hekk, kieku dak li kitbu kien jitlef il-ħtieġa tiegħu ġara darba ir-riformi jkunu imwettqa. Al kontrarju, huma rridu jelenkaw il-prinċipji differenti li jigwidaw kull riforma fil-qasam liturġiku u li jgħaddu kemm jgħaddu snin ser tibqa' dejjem meħtieġa. Fiċ-ċentru ta' kolazzjoni liturġika jrid ikun hemm dejjem preżenti il-misteru Paskwali ta' Kristu. Matul is-sena kollha, il-liturġija trid tibqa' tfisser dan il-misteru sa mill-inkarnazzjoni u twelid sa tluħ fis-sema. Sa għajt il-50 sa ma sseħħ it-tama ħinja u l-miġja tal-mulej. Ikun li ma jkun iż-żmien tas-sena liturġika li qed jitfakkar jew il-qaddisin differenti li jkunu qegħdin jiġu kommemorati, iċ-ċentru jrid jibqa' dejjem il-misteru tal-għajt ta' Kristu. Jekk ninsew jew inwarbu dan il-prinċipju bażiku, iċ-ċelebrazzjonijiet tagħna jitilfu kull sens. Forsi wkoll aħjar ma jsirux. Dan iwassalna għal prinċipju gwida ieħor. Kull ċelebrazzjoni liturġika hija azzjoni ta' Kristu nnifsu flimkien mal-ġisem tiegħu li huwa l-Knisja. Il-liturġija trid titqies bħala il-ħidma tal-uffiċċju saċerdotali ta' Ġesu Kristu. Fija jitfisser u jseħħ permezz ta' sinjali sensibbli it-tqaddis tal-bniedem skont il-mod propju tiegħu. F'din il-ħidma il-ġisem mistiku ta' Ġesu Kristu jiġifieri ir-ras u l-membri tiegħu jagħtu flimkien qima pubblika sħiħa. Għalhekk, jekk iċ-ċelebrazzjonijiet li nagħmlu ma jwaslux li jsaħħu l-għaqda tal-membri kemm mar-ras u kemm bejniethom, allura nkunu għadna ferm il-bot minn dak li titlob minna l-Knisja. Imbagħad kull komunità nisranija trid timpenja lilha nfisha bis-serjetà biex tara li l-membri kollha tagħha jaslu li jieħdu sehem konxju u sħiħ fil-liturġija imqazza. Dan jitlob qabel xejn formazzjoni serja u kontinwa, mhux biss tal-fidili imma wkoll tal-ministri infushom u ta' dawk kollha li b'xi mod jagħtu is-sem tagħhom. Din il-parteċipazzjoni attiva ta' kull nisrani mhux biss hija mixtieqa imma mitluba. Hija kemm dritt u kemm obbligu ta' kull min huwa mammed. Minħabba dan u importanti li l-ambjent fil-Knisja fejn tkun qed tiġi ċelebrata l-liturġija, partikolarment il-qudiesa, ikun tali li jgħin lil dawk preżenti jifhmu sewwa u jieħdu sem mill-aktar attiv. Wara kollox, huma mhumiex hemm bħala osservaturi biex isegwu b'attenzjoni dak li qed jiċċelebra s-saċerdot imma bħala komunità ta' mamdin li l-koll flimkien huma Kristu qed iwettqu ċelebrazzjoni waħda, universali u dejjema. Huma l-istess ġisem ħaj ta' Kristu fejn huwa nnifsu u s-saċerdot, il-vittma u l-artal. Għalhekk ma jagħmilx sens li ċ-ċelebrazzjoni issir bil-sien li l-poplu ma jifhimx, ma jagħmilx sens li l-artal ikun orjentat b'mod li dawk preżenti ma jistgħux isegwu aħseb u ara kemm jistgħu jieħdu sem. Ma jagħmilx sens li l-amara użata sagra jew mhix tkun qed ittellef minflok tiffaċilita il-parteċipazzjoni sħiħa. Il-liturġija fiha kemm elementi li ma jistgħux jinbidlu għaliex kienu istitwiti minn Kristu nnifsu. U elementi oħra li jistgħu u allura meta jkun meħtieġ għandhom jinbidlu. Sintendi, ebda bidla ma għandha ssir sempliċement biex tkun saret, imma biex jintlaħaq dejjem aktar u aħjar lan ewlieni, jiġifieri il-laqa sħiħa tal-poplu nisrani ma' Kristu, it-twaħħid tiegħu fi Kristu. Hekk, it-tmiem taċ-ċelebrazzjoni liturġika ikun eżattament il-bidu ta' twettiq tal-missjoni li għaliha kull mammet huwa msejjaħ,
it-tislima tas-saċerdot fl-aħħar tal-quddiesa biex immorru fil-paċi ta' Kristu issir għal kull wieħed minna impenn fil-missjoni li Ġesu innifsu ta' lill-apostli u lid-dixxipli tiegħu kollha qabel tela lura għand il-missier. Morru mad-dinja kollha waslu l-aħbar it-tajba lil ħolqien kollu. Hekk, il-ħitan tat-tempji tagħna jaqgħu u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkun ċelebrata mad-dinja kollha liturġija waħda lill-missier. Għaliex hemm barra wkoll il-missier għandu ulied li lilhom jinħtieġlu jannaq.